Balto, Dom, Sem, Pablo, Kajdi, 5 klip ta' assistenza huma lesti biex jassistu lil persuni li għandhom kundizzjonijiet differenti matul il-ħajja ta' kuljum huma spiċċaw it-taħriġ u gradwaw waqt ċerimonja li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta qalet li Balto u Kajdi issa jkunu assenjati lil persuni b'diffikultà biex jiċċaqilqu. Dom tħarreġ biex jgħin lil persuna bid-diabete. Pablo se jassisti lil persuna b'kundizzjoni psikjatrika. Sem li hu tar-razza Labrador jkun assenjat lil tifla ta' 7 snin bl-awtiżmu biex joffrila l-inklużjoni u l-awtonomija li għandha bżonn biex tgħix ħajja aktar indipendenti. Waqt il-gradwazzjoni, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono ġiet kwotata tfaħħar ix-xogħol tas Service Dogs Malta Foundation u tal-volontiera fiħdana għat-tama u l-wens li joffru lil dawk meħtieġa mill-għajnuna tal-klib ta' assistenza. Il-fundatur u l-Operations Manager tal-Fondazzjoni Joseph Stafraċ ifisser il-mument tal-għotja tal-klib lil persuni li għandhom bżonnhom bħala ċelebrazzjoni ta' snin ta' dedikazzjoni u impenn minn grupp ta' persuni dedikati. Kien hemm preżenti għal gradwazzjoni wkoll il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia li qalet li l-investiment tal-Gvern fil-programm ta' taħriġ li jingħata lil klib ta' assistenza jirrifletti l-impenn favur miżuri li jtejbu direttament il-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità. Min-naħa tagħha, ix-Shadow Minister għall-Inklużjoni Graziella Gallia iddeskrivit il-gradwazzjoni ta' dawn il-5 klib bħala ċelebrazzjoni ta' ħajja aktar indipendenti għal 5 persuni li se jibbenefikaw minnhom. Fiċ-ċerimonja wkoll l-Arċisqof Charles Scicluna bierek lil klib u lil persuni li se jibbenefikaw minnhom.